ħallejta weħida, ħallejta fil-beraħ sewdini ta' lejla bla kwiekeb. George Zammit kien kittib poeta Malti minħal qormi li ħalla impatt kbir fuq il-letteratura Maltija, speċjalment bil-poeżiji tiegħu li juru l-imħabba lejn pajjiżu, in-natura u l-ħajja sempliċi tal-poplu. Huwa kien jifhem ħafna lil Maltin u kien kapaċi esprimi dak li kienu jħossu. Żviluppa karattri magħrufa bħal Wenzu u Rosi li jirrappreżentaw il-ħajja ta' kuljum fil-kampanja Maltija. Slifta mill-uħti solli. Slifta mill-uħtek solli. Il-labra nix ngħidlek jien murt inġibirek mill-belt għalla jaf kemm għamiltli. Apparti mill-kitba Zammit kien jiddedika ħin għall-arti u kien magħruf bħala bniedem ġeneruż b'qalbira u dejjem lestjajn. Kien ukoll għalliem u lecturer ta' diversi lingwi u letteratura f'Malta u Għawdex, kif ukoll f'diversi istituzzjonijiet u għadiet. Feluq il-35 sena mill-mewt tal-kittib, George Zammit ġie ppreżentat dokumentarju dwar il-ħajja tiegħu miktub minn Doris Zammit. Id-dokumentarju daħħalt fih ukoll qari ta' poeżiji, ġifieri id-dokumentarju ma ġiex xi ħadd jaqra l-poeżija, mela l-iskript u fl-istess persuna oħra taqra poezija minn hawn u minn hemm, allura sibt poezija li taqbel ma' tfal tiegħu li hu kien jikteb għalihom u għall-familja tiegħu. U tellajta qed tinqara dak il-ħin. Fost l-opri tiegħu nsibu fuq ġuna ħlana, Mela darba u x-xut li ma derx. George Zammit miet fl-1990 u jinsab mitfun fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Is-serata tellet fil-Palazz ta' San Anton. Waqt is-serata l-Eċċellenza Miriam Spiteri de Bono ħeġġet biex aktar kunsilli lokali u individwi jistinkaw jnislu fil-ġenerazzjoni futura dan l-apprezzament u bekk isaħħu wkoll is-sens ċiviku fost is-soċjetà. Waqt is-serata kien hemm qari ta' poeżiji u anke kanzunetti miktuba minnu stess.